Fil-proġett tal-impjant ta' Sant'Antnin palissa għaddej ġmielu tħaffir ta' parkeġġ ta' 3 solari taħt l-art li se jilqa' fih ukoll faċilitajiet ta' park and ride għal kull min iżur il-park jew imur sawit il-għajn. Għaddejjin xogħlijiet ta' skavara la dira artifiċjali ta' 4200 metru kubu li se tkun attrazzjoni ewlenija tal-park il-ġdid. Żjara għal membri tal-midja fl-impjant ta' Sant'Antnin urid ukoll li bdew jinbnew 3 ġibjuni maħsuba biex jiġbru u jaħżnu l-ilma tax-xita u wkoll xogħol fuq il-ħajt li se jdur mal-periferija tal-park kif spjega l-kap eżekuttiv ta' Waste Serve Richard Bilocca. Xogħlijiet daqsxejn aħjar minn kif pjanat, ġifieri mixin daqsxejn b'ritmu aktar maġġel u kif jidher sewwa ġifieri jitlestew ir-retention wall bdiet titħaffer il-vaska u din fi żmien tal-kuntratt nippjanaw il-ħallestuh. Fl-istess ħin it-tender wasal biex joħroġ biex tkun tista' tinbena t-tieni fażi fejn hawnhekk ħajkun hawn pulmun aħdar kbir mhux għan nista' Marsa Skala biss imma għal Malta kollha. Din il-fażi tifforma parti minn investiment totali ta' 37 miljun euro. La darba tiġi finalizzata din il-fażi, tibda t-tieni fażi li tiffoka fuq xogħlijiet ta' tisbieħ, tħawwil ta' siġar, it-tkomplija tax-xogħol fuq ladira artifiċjali u l-installazzjoni tas-sistema ta' filtrazzjoni tal-ilma. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ambjent Mirjam Dalli qalet li l-Gvern qed iwettaq il-weda li jrott dan l-ispazju lil pubbliku. Spjegat li l-impjant se jinbidel fi spazju aħdar u sostenibbli f'Malta. Meta jkollok proġett ta' dan it-tip mhux biss minħabba l-iskala tiegħu għaliex hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq 24,000 metru kwadru, imma anki il-mod kif dan il-proġett ser ikun qed jibdel il-wiċċ ta' din l-erja għaliex hawnhekk ma ninsewx li sa ftit ilu kien post li fih jilqa' l-iskart u llum minn post li fih jilqa' l-iskart qegħdin immorru għal park li ser ikun naturali b'numru ta' affarijiet innovattivi u b'aspett edukattiv b'saħħtu. Il-Ministru Mirjam Dalli temmet tgħid li dan il-proġett hu pass sinifikanti biex jingħata skop ġdid lil din iż-żona f'Marsa Skala biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti u jappoġġa l-iżvilupp urban sostenibbli.